65,030. Kienet din is-somma li nġabret fil-maratona Għati tan-Nieqa fejn inġabru fondi li fissru għajnuna kbira lin-nisa, ommijiet u trabi li jinsabu f'sitwazzjonijiet diffiċli. Il-maratona li saret mill-Fondazzjoni Life Network Malta ittellet matul il-jum tal-Ħadd bil-parteċipazzjoni ta' bosta personalitajiet li jappellaw sabiex il-poplu Malti Wawċi jgħin il dawk in-nisa, ommijiet u trabi li jinsabu f'perjodu diffiċli f'ħajjithom u li għalhekk għandhom bżonn l-għajnuna. Il-Life Network Foundation li ilha stabbilita għal diversi snin toffri numru ta' servizzi lil ommijiet li jkollhom tqala mhux ippjanata jew li anke jkunu għaddej minn sfidi finanzjarji, emozjonali u anka soċjali. Tantu hekk li l-fondazzjoni toffri wkoll residenza dar tan-Nieqa ta' għal ommijiet li jkunu f'diffikultà fejn sa issa kienu 443 il-familji li jenu u 182 tarbija li twildu minn ommijiet li baqgħu fir-residenza tal-fondazzjoni sakemm din it-tarbija għalqet sena. Il-fondazzjoni toffri wkoll servizzi ta' terapija, informazzjoni fuq it-trobbija tal-ulied u it-tqala u anke servizzi sabiex dawk li jkunu residenti f'dar tan-Nieqa ta' jerġgħu jgħixu ħajja diċenti għalihom u għal uliedhom b'mod indipendenti fejn saħansitra toffri għajnuna finanzjarja sabiex anke jsibu post fejn jgħixu u joffru l-affarijiet bażiċi lil uliedhom. Fl-appell tagħha Mirjam Xiberras illi tmexxi din il-fondazzjoni spjegat li l-maratona ssir sabiex mhux biss tkun ta' għajnuna għal dawn il-familji fil-bżonn imma anke sabiex titqajjem kuxjenza dwar is-sitwazzjonijiet diffiċli li jaffaċċjaw dawn in-nisa f'perjodu fejn huma jkunu tant vulnerabbli. Bis-somma li nġabret dawn il-familji jistgħu jibdew ħajjithom mill-ġdid.